F'konferenza tal-aħbarijiet il-Partit Laburista elenka 3 sitwazzjonijiet fejn il-konsumatur Malti ma kienx protett mill-Awtorità għall-Kompetizzjoni u l-Affarijiet tal-Konsumatur. Fl-ewwel każ l-Awtorità ħadet 8 xhur biex toħroġ rapport wara li kumpaniji tal-cable television waqfu żewġ stazzjonijiet televiżivi. Ir-rapport jgħid biss li jistgħu jitnaqsu persentaġġ ta' stazzjonijiet televiżivi mingħajr avviż lill-konsumatur. Iżda l-istess rapport naqas milli jsemmi jekk is-sitwazzjoni hijiex permessibbli f'kuntratti partikolari bħal Homepack. Il-kellim ewlieni Laburista semma wkoll il-kwistjoni tal-uniformijiet fejn din id-darba r-rapport kien ippubblikat wara 5 snin li kien ilu jiġi diskuss. Michael Farrugia staqsa kemm ser iddum id-diskussjoni fuq dan ir-rapport meta jidher biċ-ċar li f'dan il-qasam jeżisti kartell li ilu għaddej snin. Fl-aħħar każ Michael Farrugia fakkar kif minkejja li l-Awtorità għall-Kompetizzjoni u l-Affarijiet tal-Konsumatur ilha mwaqfa diversi xhur, il-bord tal-appelli fih dana għadu ma twaqqafx. Bir-riżultat li l-każijiet li huma fi stadju tal-appell qed jitħallew wieqfa mingħajr data ta' meta ser jerġgħu jibdew jinstemaw. Jeżax nibqgħu f'sitwazzjoni fejn l-Awtorità tal-Kompetizzjoni u Protezzjoni tal-Konsumatur tibqa' titlajja fir-rapporti li qiegħda tagħmel. F'ċerti sitwazzjoni qed iddum xhur, f'ċerti sitwazzjoni qed iddum snin. Dan jirrifletti mhux biss ħażin fuq l-Awtorità ma nuqqas tampenn illi għandu l-Gvern ta' Lawrence Gonzi fejn jipproteġi l-konsumaturi jimbotta l-Awtorità. Michael Farrugia fakkar kif ir-responsabilità ta' din l-Awtorità hija fidejn is-Segretarju Parlamentari Chris Saint li jaqa' taħt l-Uffiċċju tal-Prim Ministru Lawrence Gonzi. B'risposta l-konferenza tal-aħbarijiet, l-Uffiċċju tal-Prim Ministru qal li l-Awtorità tal-Kompetizzjoni u l-Konsumatur qed tkun proattiva u tikseb ir-riżultati.